Kien madwar 25 sena ilu li fawda xinħass il-bżonn li tinfetaħ l-ewwel dar li fiha tibda tilqa' persuni b'diżabilità. Dar arka fajn silem illum il-ġurnata s-servi ta' kenna l-20 persuna b'diżabilità li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn l-10 snin u 70 sena. Dan l-istazzjon tkellem ma' rettur tal-Fondazzjoni Arka Dun Michael Gallia li spjega wkoll kif ma' żmien biswit l-Arka infestħu żewġ tidjar biex persuni b'diżabilità jibdew jgħixu fil-komunità. Għal-bidu l-iskop kelli jitwaqqaf respite biex ġenituri li jkollhom tfal jew inkella qraba b'diżabilità ikollhom fejn jistrieħu għal żmien qasir. Imma ma' żmien dar Arka qed tilqa' fiha bħalissa 20 persuna li jgħixu hemmhekk. Ma' żmien ukoll il-Fondazzjoni Arka fetħet żewġ tidjar fil-komunità, dar il-Ġublew tal-Ħniena u dar il-Madonna ta' Pinu, hemmhekk għandna 10 persuni b'diżabilità li jgħixu dak li nsejħulu il-community living. Kollhom carer magħhom 24 siegħa u jgħixu ħajja normali fil-komunità, ħajja ta' familja. Wara dawn is-snin kollha nħass il-bżonn li fil-binja prinċipali li fiha joqogħdu l-persuni b'diżabilità isiru xogħlijiet importanti ta' riġenerazzjoni. Bħalissa l-proġett prinċipali li għaddejja bih il-Fondazzjoni Arka hija r-refurbishment tal-ewwel solar ta' dar Arka. Dar Arka issila mibnija għal dan l-aħħar 25 sena u nħass il-bżonn li jsir refurbishment totali tal-ewwel solar. L-ewwel netta li wara ċertu żmien l-affarijiet jibdew jiqdiemu u ma jibqgħux jaħdmu sewwa. U anke llum jeżistu l-istandards tal-awtorità tal-istandards u aħna rridu nilħqu dak il-livell li l-istandards jitolbu minna. Ukoll għaliex dawn il-persuni b'diżabilità jixirqilhom l-aqwa u l-aħjar. Dun Michael Gallia għal kif dawn iż-żminijiet mod partikolari wieħed għandu juri solidarjetà sieħa ma' dawn il-persuni b'diżabilità u jgħinu f'dan il-proġett li se jkun qed jiswa mal-250,000 euro.